Il-bużnannu tagħha miet fl-irvellijiet tas-7 Ġunju u minkejja li għaddew iżjed minn 100 sena, din il-ġrajja tibqa' waħda li tnissel dieqa fiha. Din hija Marija Grek li l-bużnannu tagħha kien Carmenu Abela, magħruf bħala l-Pedi mill-Belt li nqatel b'daqqa ta' bajonetta f'żaqqu fl-irvellijiet tas-6 Ġunju. Abela għala d-daqqa li switlu ħajtu il-Ħadd 8 ta' Ġunju tal-1919 u Marija tgħidilna li huwa qalaħħa mant is-soldati Ingliżi intortament f'nofs xena kaotika f'nofs il-belt. Ma marx biex jiġġielet Carmelo u mar jfittex il-libnu kien wieħed mit-tifel tiegħu li daħal il-belt li kien Tiju Spiru u ħareġ ifittxu u daqqaw il-ħin għala daqqa ta' bajonetta u ma kienx mit mill-ewwel. Kien miet wara xi 7 ijiem. F'dawn l-irvellijiet, il-Maltin minn kull klassi fis-soċjetà telu l-belt sabiex jagħtu l-appoġġ lill-Assembleja Nazzjonali mmexxija mit-tabib tar-ruħ Filippo Xiberras fejn kellha titfassal kostituzzjoni ġdida biex imbagħad jgħadduha lill-Gvern Ingliż. Dak iż-żmien, il-poplu Malti kien qed isofri minn diversi inġustizzi, mhux biss politiċi, iżda anke soċjali. Il-prezz tal-ħobż kien l-infern, il-qatt kien għoli wara t-tmiem tal-Ewwel Gwerra Dinjija. U l-Ingliżi ħadduha bil-lajma biex jilħqu l-aspirazzjonijiet politiċi tal-Maltin. L-irvellijiet ma kinux biss fil-belt, iżda fil-kapitali seħħet it-traċedja. Is-Sibt 7 ta' Ġunju seħħu l-ewwel traċedji. L-Ingliżi fetħu n-nar fuq il-folla. Dakinhar dawk li rvellaw attakkaw l-istamperija tal-gazzetta favur l-Ingliżi, The Daily Malta Chronicle, u attakkaw l-imħażen tal-qamħ, fosthom dik ta' Kassar Torreġġjani. L-għada l-ħadd xi Maltin reġgħu telu l-belt biex ifakru l-ħajjiet ta' ħuthom. Iżda seħħ il-każ fejn Carmenu Abela weġġa gravi u miet ġimgħa wara fl-Isptar Ċentrali fil-Furjana. Marija Grek qalet magħna kif fit-tfulita tiftakar lin-nanna tagħha tirrakkonta li ta' 14-il sena għaddiet mit-telfa ta' missiera. Konna ġiljenka konna nikbu, konna tfal, għax konna naraw in-nanna bid-dmuħ nieżel jew tirrepetilna. Konna ngħidu li għaliex qed tikbi, konna żgħar ħafna u aħna. U kienet tgħidilna tħoss meta joħroġ id-dadi u ma jidħolx u ġi maqtul kif ġie. Allura aħna dejjem konna narawha dejjem tirrepetilna u tibki. U aħna qisna bqajna tajt qatlu għonna u hekk u dejjem bqajna nitkellmu. Grek spjegat li familta għadha tfakkar il-memorja tal-qarib tagħhom billi tmur titfal fjuri fuq il-qabar tiegħu fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Il-ġraja tas-7 Ġunju għaddiet kienet ġrajja li fiha l-Maltin għall-ewwel darba uraw sentiment b'saħħtu kontra l-ħakma Ingliża. Minn dakinhar il-qagħda tal-Maltin tibet xi ftit. L-Ingliżi sussidjaw il-prezz tal-ħobż, bdew joħolqu x-xogħol u tawna kostituzzjoni li fissret it-twelid tal-Parlament Malti. Iżda l-Maltin ħallsu bħajjithom. Wenzu Dajer, Giuseppe Bajada, Manuel Attart u Carmenu Abela. Strieħu fis-slim. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.